Innovazzjoni, innovazzjoni u innovazzjoni. Din il-kelma qed nirrepetiha u se nibqa' nirrepetiha għaliex huwa bl-innovazzjoni biss li nistgħu inħarsu lejn futur aħjar għal pajjiżna. Messaġġ ċar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jitkellem dwar il-viżjoni li għandu ta' kif il-Partit Nazzjonalista se jkun qed joħloq niċeġ ġodda filwaqt li jsaħħaħ dawk eżistenti biex finalment igawdi l-poplu Malti u Awċi kollu. Waqt l-intervista tal-ħadd li għadda, Bernard Grech fakkar kif apart il-proposti ġodda tal-Partit Nazzjonalista, l-istess partit daħħal f'pajjiżna niċeġ b'saħħithom fl-ekonomija tagħna bħal gaming, l-avjazzjoni, il-farmaceutika u s-settur finanzjarju. Fost il-ħafna idejat li ppreżenta, Bernard Grech qal li jrid jara li jinħolqu niċeġ ġodda fil-qasam marittimu u investiment bi pjan serju biex inkabru l-potenzjal enormi li għandu pajjiżna f'dan is-settur. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-idea ta' Freight Logistic Hub anke għall-ajruplani, niċċa li tpoġġi lil Malta fuq il-mappa globali. Dan fil-waqt li tkellem ukoll dwar proposti li għandu l-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-importazzjoni u l-esportazzjoni kif ukoll fil-qasam edukattiv, issa wkoll fid-dawl ta' Brexit. Barra minn hekk, Bernard Grech spjega wkoll proposti fil-qasam tal-Artificial Intelligence, settur li diversi Maltin huma kapaċi fih u mfittxija internazzjonalment. Bernard Grech saħaq ukoll fuq l-importanza li kull xogħol f'pajjiżna jkollu kundizzjonijiet tajbin, speċjalment fejn tidħol paga biex bekk jitħajru iktar żgħażagħ jistudjaw u jaċċeleraw fis-setturi rispettivi. Konferma li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista se jħallu aktar flus fil-bwiet taċ-ċittadini kollha. Opportunitajiet ta' niċeġ ġodda jew oħrajn eżistenti kif nistgħu nkabruhom ħalli dan il-pajjiż tassew kun jista' jħares il qudiem u jkollu ekonomija mhux ibbażata fuq pilastru wieħed ma fuq diversi pilastri li permezz tagħhom inkunu mhux biss qegħdin insaħħu l-ekonomija ma nkunu qegħdin nilqgħu wkoll għal kull qafsa ekonomika internazzjonali li jista' jkun hawn minn żmien għal żmien u rridu nippreparaw għaliha billi konna dawn l-options kollha miftuħin. Kien Kutajjar, Net News.